Il-prezz tal-Park and Ride niżel minn €2.9 għal 40 ċenteżmu tal-euro, miżura li żgur se tkun qed tgħin lill-poplu kollu kif ukoll lin-negozji fil-Belt Valletta. Gvern li qed jagħmel riforma oħra ta' suċċess, ix-xita u l-kesħa li qed tolqot lill-Gżejjer Maltin f'dawn il-jiem ma tidirx li qed twaqqaf lil Maltin milli joħorġu mal-familja u jitilgħu sal-belt. One News żar il-Park and Ride tal-Furjana li kien miżgħud bil-karozzi li pparkjaw għal prezz ta' 40 ċenteżmu biss. B'dan il-prezz in-nies setgħu jipparkjaw u jaqbdu van għall-belt u lura. Dan is-servizz qiegħed ikun ipprovdud bejn is-6 ta' filgħodu u d-9 ta' filgħaxija. Il-vanijiet jitilqu kull 10 minuti u ser ikun hemm van kull 5 minuti f'dawk il-ħinijiet fejn ikun hemm ħafna nies jistennew biex jirkbu. Din il-miżura qed tingħaqad ma' miżuri oħra li wettaq diġà dan il-Gvern fosthom it-tneħħija tas-CVA fit-tmiem il-ġimgħa sabiex aktar nies jidħlu fil-Belt Kapitali.